Nsellem lit-telespettaturi ta' Smash Television għal-programm ieħor realtà. Illum se naslu bil-konklużjoni tal-programmi fejn tidħol kontestazzjoni għal-leadership tal-Partit Laburista. U l-aħħar kontestant li għandna llum huwa lil Giorgia Bela skont kif telat il-polza mill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista. U hawnhekk insellimlek, George. Insellimilkom. George, fil-programm f'disset inti kontent li għadek u tibqa' Laburist. Inti minn dejjem votajt il-Partit Laburista? X'minn dejjem. Mill-familja tiegħi jiena, aħna familja Laburista. Familja kanita, laburista, sofrejna wkoll, aħna fid-dar tagħna wkoll, kien hemm żminijiet anke mad-dar tagħna ta' fawna każeba fid-dar tagħna fejn għodu Main Street, u naturalment kull elezzjoni dejjem il-vot mara l-Partit Laburista. George, fl-1998 kienet saret mozzjoni biex il-partit ma jmurx għall-elezzjoni ġenerali. Dak iż-żmien inti fil-konferenza ġenerali inti kontett li jekk il-partit mur l-elezzjoni inti tiegħu hawn. Jekk inti tkun elett kap tal-mexxej tal-Partit Laburista u jkun hemm xi forma ta' nuqqas bil fil-partit, twarrab? Ċertament li le. Dik kienet l-ewenet tajjeb il-infakkar li fl-1998 maġġ sempliċement nieqaf hawn tajt ir-raġunijiet il-għala. Kont qiegħed nemmen jiena u nara u tajt pariri li l-konferenza ġenerali li sħab delegati li dak ma kienx il-żmien opportun, il-mument opportun li mmorru għall-elezzjoni bikrija. U kontatt fost l-oħrajn li kien hemm ħafna inġustizzji li sofrew il-Laburisti u kellu jinstab ir-rimedju għalihom. Kontatt ukoll jiena li kellna kwistjonijiet kbar fuq is-sopra taxxa u fuq it-tariffa tad-dawlu l-ilma. U konna għadna li dawk qed joltu ħafna ħażin lill-familji Maltin u Lawċin. Kontatt ukoll kellna kwistjonijiet kbar fuq id-distretti. Ma kinux saru id-distretti u kien hemm il-lok li d-distretti jinbidlu u anka jsiru aġġornati. Kontatt ukoll kellna kwistjonijiet kbar dak iż-żmien għaddiem għall-Perit Mintoff. U allura derli li u fimt li ma kontx qiegħed naqbel mal-linja prinċipali li jekk se mmorru għall-elezzjoni bikrija kont qiegħed nara jiena li dak li konna ngħidu dak iż-żmien pass wara pass konna se nispiċċaw f'xifer irdum. U jiena qatt ma xtaqt li tant u tant tħabatna u tħabat biex il-Partit Laburista jirbaħ l-elezzjoni, xtaqt jiena dejjem li nara l-Partit Laburista jibqa' fil-gvern li dottor Alfred Sant jibqa' l-Prim Ministru tal-Partit u jibqa' wkoll il-Prim Ministru tal-pajjiż, xtaqt jiena li dak li kont qed nara l-maltemp li deħlin fih li ma nitlux dak il-maltemp. Fl-ewwel jum tal-konferenza kif jaf kulħadd qam iċabċab għaliex il-maġġoranza tad-delegati ma xtaqux li morru għal dik l-elezzjoni. Kien biss mbagħad dakinhar suppost kellu jittieħed vot morrux jew le għal din l-elezzjoni bikrija. Ġiet aġġornata l-konferenza għall-għada mbagħad saru l-pressjonijiet kollha programmi fuq ir-radju. Anki wkoll kienet qal esponenti mbagħad ewlenin tal-partit, ministri bdew jitilgħu jitkellmu u qalu immorru xew li għad deċiżi għal l-elezzjoni f'kull każ aħna bħala kabinet sa nirriżenjaw amblok. U mbagħad delegati bidlu fehmthom u tieħed dak il-vot. Però jien li interessani wara dan kollu huwa dan illi jiena sfortunatament għaliex flok maltempata waħda tħanna fiktar minn maltempata waħda, spiċċajna fi tliet maltempati. Għaliex Marku Prajna qatt minn dik l-elezzjoni. L-importanti llum li tallimna minna dik l-esperjenza u li nħarsu l-qudiem. Jiena forsi ta' min ngħid hawnhekk anka delegati li nitkellem magħhom jien il-każini li mort diversi każini u anke distretti lokali li mort u nies li niltaqa' magħhom fit-triq. Forsi jista' jagħti l-każ li għadu minnu mweġġab hija din. Jien nista' ngħid ukoll li dik hija deċiżjoni jekk weġġajthom u għadhom iħossuha, jien ngħidilhom isma' jiddispjaċini jekk weġġajtkom. Ċertament jiena tajt dak il-parir il għaliex ma xtaqx nara l-partit dieħel f'dan l-inkwiet. Daqsan tieħor jien nista' ngħid ukoll li weġġgħu lili għaliex jien ħallejt warajja karriera politika. U mhix karriera politika li kienet ta' partit li kien fil-gvern, li kont ukoll f'karigi importanti mhux biss ta' deputy leader ta' partit, ma kont ukoll konsulent tal-Prim Ministru u nattendi fil-kabinet, ġifieri anke jien imweġġa, però se noqogħdu nitkellmu fuq il-weġġat tagħna, hija naħarsu l quddiem. Ġifieri inti qed nifhem sew qed tappoloġizza lil.